F'dak iż-żmien Ġesu daħal fit-tempju u qabad ikeċċi barra l-bejjija u jgħidilhom: hemm miktub id-dar tiegħi tkun dar it-talb, iżda intom għamiltuha qar tal-ħallelin. U kien jgħallem kuljum fit-tempju. Il-qassisin il-kbar u l-kittiba u l-kbarat tal-poplu kienu jfittxu li jeqirduh. Iżda ma kinux jafu x'jaqbdu jagħmlu għax il-poplu kollu kien imqabbad miegħu biex jisimgħu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. X'jista' jżommna l-bogħod mill-preżenza ta' Alla? Id-dixxipli raw il-mod drammatiku li bih Ġesu inadda fit-tempju bħala sinjal profetiku tal-azzjoni ta' Alla. Bit-tempju in-nies kienet tifhem il-post fejn jammar Alla fost il-poplu tiegħu. Bl-istess mod kif Ġesu nadda fit-tempju, hekk ukoll b'mod profetiku u b'sinjal huwa jrid inaddaf lil kull wieħed u waħda minna. Huwa dejjem ifittex ħerqan li jnaddafna mid-dnub, ħalli jagħmilna tempji ħajjin tal-Ispirtu Santu. U inti, għandek il-għaġġ għal vera qdusija? Ġesu jirreferi għat-tempju bħala d-dar ta' missieru li huma kienu għamluha kif insibu fiż-żewġ Evanġeli jew id-dar tan-negozju jew inkella id-dar tal-ħallelin. Kienet għal din ir-raġuni li hu uża forza fiżika biex qalbilhom saħansitra l-imwejjed fejn kienu qed isarfu l-flus. Id-dixxipli ta' Ġesu f'dak il-mument ftakru x'hemm miktub fil-ktieb tas-Salmi: il-ħeġġa għal darek f'nietni. Din kienet mefhuma bħala profezija messjanika. Hawnhekk id-dixxipli raw b'mod aktar ċar li Ġesu bħala l-Messija kellu ikun mimli bid-żelu għad-dar ta' Alla. L-awtoritajiet Lut imma rridu prova li Ġesu kellu l-awtorità divina biex jaġixxi b'dan il-mod. Huma stennew sinjal mingħand Alla biex jagħtu raġun lil Ġesu. Ġesu iwieġeb li s-sinjal li Alla jagħti huwa dak tal-qawmin mill-mewt. Ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellaw. Il-Lut ma femux li t-tempju li jsemmi Ġesu huwa b'referenza għal ġisem tiegħu stess. U inti tħeġġeġ bid-żelu għad-dar ta' Alla? Mulej Ġesu, inti tiftaħ beraħ il-bieb tad-dar ta' Alla missierek, ħalli tistedinna biex b'kunfidenza nidħlu u naduraw fl-ispirtu u fil-verità. Aziza Ommi Marija, għenni nersaq qrib it-tron tal-ħnina, bil-gratitudni u bil-ferħ, bl-istess mod kif inti ersaqt dejjem b'umiltà u bi gratitudni lejn Alla. Amen.